Ma wsali jekk il-marit aħna li kien ħobbu. Mela, attività oħra li għandna Kalamita hija l-ħamsa ta' wissu kun il-ġimgħa barbecue ġewwa l-Alexandra Hotel fuq il-bejt. Magħna wkoll Marisa D'Amato, kun Emina, Alfred. Xi fuq il-kafe? Tixxomu? Sara, kixifni. Jiena kont se nagħmilek intro. Għamel li xorta mhux. Ta' parsu ma rajtu. Le barada lir-rej. Kif aħna? Alright, alright. Kif int? Wara ftit ġumat, neqsin. Hekk issa li dħalt il-Parlament. Il-ħames ġimgħa issa fil-Parlament. Diġà, tara kemm itir iż-żmien ta' ħames ġimgħa. Is-sistemi u l-prattiċi u hekk tibda ovvjament tidrom u tħossok wieħed minn. Kont istenna dak li kont tara minn barra sija ġewwa fil-Parlament. Kont istenniħ jew. Differenti, ħafna xogħol x'isir. Wara l-kwinti, ġifieri dak li tara minn barra, ovvjament ma tistax t-esperienza meta tkun ġewwa, ġifieri għandek anke l-fatt li jiena iktar maġun fuq il-business u t-teknoloġija u l-edukazzjoni, ġorġ, iktar ovvjament imbagħad trid taħdem biex titgħallem u tiddiversifika f'suġġetti oħrajn. Pereżempju dil-ġimgħa tkellimt fuq l-ambjent, ġimgħa ta' qabel kien hemm suġġetti oħrajn, jiġifieri dejjem tittaraf li tipparteċipa b'mod attiv. Għax meta tipparteċipa f'diversi suġġetti, tkun qed tirrappreżenta il-poplu ċittadini li wara kollox eleġġew fil-Parlament u tkun il-vuċi tagħhom wara kollox. Ġieda ma tidħolx fil-Parlament biex tkun il-vuċi ħadd titkellem fuq l-edukazzjoni jew fuq it-teknoloġija, ma ħadd tkun il-vuċi taċ-ċittadin li jaspira illi jarak li taqdih f'dak il-bżonnijiet li jkollu bżonn. Issa jkunux affarijiet relatati mal-bajja ta' fejn imur jom bħalissa. Affarijiet ta' triq, affarijiet ta' servizzi, jobs, eċetera, ċittadin ħares lejk bħala membru parlamentari, membru parlamentari li tkun komplut biex inti taqdi l-idmirijiet tiegħek għal dak li jeleġġik iċ-ċittadin. U l-ċittadin jara fik li inti tkun komplut kemm jista' jkun għad-diffikultajiet u għall-ilment li jkollu. Tidejk Marie. Mela, tkellimt ukoll apparti l-viżjoni tiegħek għal anka din il-leġiżatura x'importanti li kull parlament. Kont tafa bil-ħaq għalek diskors. X'inhi? Kellna lill-Amanda Speteri Grek, doktor Amanda Speteri. Tal-diskors, l-ewwel diskors, le, ma kontx nafa. L-ewwel diskors li jagħmel il-membru parlamentari, kull membru parlamentari ġdid irid jagħmel diskors. Jgħid li jrid. Eh, u dak id-diskors jiġi rrekordjat. Biex meta dak il-membru parlamentari jiġi għaltinna. Kull diskors jiġi rrekordjat. U appropju l-ewwel diskors dak li jissejħ. U jerġa' jintwara dakinhar. Dak li jissejħ il-maiden speech. Dak huwa l-maiden speech l-ewwel diskors. Ikun proprju dak id-diskors illi meta il-membru parlamentari jiġi nieqes u appropju dak id-diskors li jiġi miktub fil-fuljett ta' kommemorazzjoni biex infakru dak il-membru parlamentari nieqes. Assina, ma askell idea li tiġri din. Tal-aħħar kellna dal-aħħar xi ġumatejn ilu kellna t-tifkira tat-tabi Prizzonawdi pereżempju. Kien propju id-diskors li kien għamel kontra kidirli kontra t-tipip. Per eżempju, kien diskors li ġie elenkat fil-. Rikuratu validu għal-ġurnat tal-lum. Saċertu punt iju, għara kemm ilu, ġivad nitkellmu iktar minn 30 sena ilu. Kompli ma jista' xtajt lek id-diskors, sorry. Kont se ngħidlu għaddew 3 xhur issa. Kważi 3 xhur. Imma kemm importanti li tibqa' fil-kuntatt ma' n-nies. Skont Facebook għadu. Le, importanti. Le, dil-ġimgħa kont ħalas. L-ewwel ftit, jiena ħanejt, ħan iskużum, għax l-ewwel ftit isek is-sibsa għajk. Sewwa. L-ewwel ftit, speċjalment kandidat ġdid li ġie elett, irid isib saqajh l-ewwel, toħt iċ-ċans, imma mbagħad importanti li once li jsib saqajh jaqbad ir-rutina ta' appuntamenti u li jisma' kif naraw id-diskors ukoll urej. Dak wieħed mid-diskors ta' dil-ġimgħa fil-fatt, dak kien fuq l-era, fuq l-ambjent. Tkun eċitat biex tagħmel l-ewwel diskors tiegħek pereżempju fil-Parlament, taf li għandek ħafna nies qed isegwuk u taf ukoll dak li ħatajt jista' jagħmel impatt kbir. Importanti li tippreparu, titta' ħafna riċerka,
U biex tagħmel 12-il minuta titkellem 15-il minuta tipprepara kważi ma 8 faċċati, 10 faċċati ta' diskors jiġifieri. Titkun preparat. U tippreparah billi tikdbu ħalli inti tkun ċert li dak li ħatajt huwa biex ngħidlek is-sottolinjat fuq fatti, qed tifhem? U r-riċerka li tkun għamilt. Naf perċentwali, spejjeż, naf nefqa, eċetera. Jena nħobb nagħmel dan ħafna riċerki meta nagħmel id-diskorsi tiegħi. Hemm ovvjament dan huma affarijiet illi huwa commitment parlamentari illi onestament meta dħalt jiena x'l-ewwel saqsejtni x'inhu ma kont preparat u hekk ma kontx preparat hemm ovvjament. Jiena l-karattru tiegħi fi ftit żmien malaj inderi lin-nifsi. Naħseb meta tkun tagħmilha ma' ħafna nies, Rej għandu esperjenza kbira ma' nies. Jgħinek ħafna anke biex anke tkun komdu tagħmel dawn it-tip ta' diskorsi. Fil-fatt tagħmiltu fuq l-ambjent u din il-ġimgħa tal-weekend li għadda kont qed insegwi dokumentarju fuq ir-Raj, dokumentarju tar-Raj imbaxxi rasi. U BBC hemm ħafna dokumentarju. Għax il-mod kif jispjegawhom u beda jispjega fuq il-global warming. U bidejt li f'dawn l-aħħar 70 sena temperatura tad-dinja żiedet b'1.7 degrees. Issa meta l-ġisem tal-bniedem titlalu b'2 degrees, itkollu d-deni. Meta t-temperatura tal-ġisem titla' 4 degrees, il-bniedem imut. Jiġifieri li rreġġaw lura, Rej, u naħseb id-diskors tiegħek kien ċiftit fuqek ukoll. Li nifqu nirriflettu x'għamilna ħażin bħala umanità u issa feridu mmorru. Li nirriflettu fuq sar ħażin sa ċertu punt jallimna x'nistgħu nagħmlu għall-quddiem. Imma ultimately irridu nsibu s-soluzzjonijiet konkreti x'ser nagħmlu għall-ambjent ta' madwarna għaż-żmien li ġej fil-fatt li era ppubblikat strateġija nazzjonali fuq l-ambjent għall-2050. Hekk irridu nħarsu. U ma rridux ngħidu x'aħna żgħar. Le. Kulħadd id-dinja kollha titta' fil-fatt meta qed titkellem fuq ambjent, aħna peress li aħna gżira iktar jaffettwana x'aħna m'għandniex biss il-kwalità tal-arja, m'għandna l-kwalità tal-baħar. Id-dieta tal-id-dieta tagħna rajt hija bbażata ħafna fuq dak li nieklu mill-baħar ukoll. Qed tifhem jiġifieri kemm huwa importanti li neħdu ħsieb l-ibħra Maltin, l-ekosistema, il-biodiversità tal-baħar tagħna dawn huma affarijiet fundamentali u li jsiru riċerki biex daw inkomplu nsostnuhom għalli ġej. Ovvjament iridu nbidlu s-sistema ta' kif aħna nużaw l-enerġija biex nixħalu d-dar, biex nħadmu l-karozzi, dak kollhom affarijiet illi sa mit-sena ilu ma konniex nagħtu kasu. Kif qatt inti 70 sena ilu. Huma llum il-ġurnata rridu nagħtu kasu. Huma priorità. Huma priorità tal-gvern. Fil-fatt il-gvern fil-manifest elettorali diġà impenja ruħu bis-700 miljun investiment tul daw is-seba' snin li ġejjin biex morru għall-inizjattivi għall-ambjent aħjar x'wara kollox hija l-kwalità ta' ħajja ħjar. Per eżempju, inizjattivina tibda semmilu ma naqafx. Jiġifieri inizjattivi li ħadna biex ikonna shore power għall-bastimenti rajt war cruise liners li jitlu l-port. Port. Jiġifieri hemmhekk ħa naqsu kważi 90% mill-fuel, mitħaħen li jitlu fil-portijiet tagħna li wara kollox x'inhu da, x'jien riżulta? In-nies, investiment fin-nies. 17,000 familja madwar il-port, il-Belt Valletta, l-Marsa, il-kottonera kollha dak għandek 17 kwalità ta' ħajja aħjar, kwalità ta' arja aħjar wara kollox. Dan naħseb li tkun rip in-nies jiena nemmen ħaġa dejjem infasizzajt fuqha kemm fil-kampanja elettorali li dejjem kont viċin in-nies u wis iżjed u ħafna iżjed waqt li issa qegħdin membri parlamentari qegħdin fil-gvern kemm għandna nkunu aktar rip in-nies biex inkomplu niġġeddu u meta tiġġeddet tkun qed tifhem aħjar l-esiġenzi tal-poplu tiegħek. U dak importanti ħafna. Rej, grazzi ħafna. Grazzi għal bħal-kuntijiem. Ekku. Jien jaffaxxinani x'kull suġġett jiena. Illi jaqbad igowż. Ara jiena kieku flowing ħafna f'kull suġġett.